Aktar minn 90% ta' dawk li kienu daħlu fis-sistema ta' tapering tal-benefiċċji soċjali fl-2014 baqgħu fl-impjieg. Dan huwa l-ewwel grupp ta' ħaddiema li ra tnaqqis gradwali tal-benefiċċji soċjali. Għal 3 snin huma baqgħu jieħdu l-benefiċċji soċjali flimkien mal-paga. Għall-ewwel sena huma ħadu 65% tal-benefiċċji, 45% fit-tieni sena u 20% fit-tielet sena. Spjega dan is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Mark Musu. Mill-ewwel 300 benefiċjarju illi għaddewlhom it-3 snin, aktar minn 90% minnhom, 91% għall-eżattezza, baqgħu fid-dinja tax-xogħol. Kienu biss 26 persuna li ħarġu mill-iskema matul dawn l-aħħar 3 snin minħabba raġunijiet differenti. Jkun ma darax fil-ġob li kien fih u allura jirritorna lura, kellek sitwazzjoni fejn il-persuna sa dan it-tant laħqet l-età tal-irtirar u irtirat u applikat tal-pensjoni. Sal-aħħar ta' din is-sena mistenni jkun hemm iżjed persuni li jkunu ħarġu kompletament mid-dipendenza tal-benefiċċji soċjali. Su 200 oħra illi jiskadilhom ħanajtek it-3 snin tagħhom sal-aħħar ta' din is-sena. Sa dan it-tant però deħlin benefiċjarji ġodda u għalhekk in-numru dejjem qiegħed jiżdied. Tajjeb, allura nistennew li probabbilment nkun immissu 3200 sal-aħħar tas-sena, tajjeb meta wieħed jikkunsidra wkoll illi l-ewwel 500 ħanajtek li bdew jibbenefikaw fl-2014 ikunu għaddew iċ-ċiklu kollu tagħhom ta' 3 snin. Id-dipendenza minn fuq il-benefiċċji soċjali hija fenomenu madwar id-dinja kollha li saħansitra xi kultant iwassal għall abbuż. Fost il-fatturi li kienu jwasslu persuna tiqpa fuq benefiċċju soċjali kienet li meta wieħed kien jikkalkula n-numri sew ftit kien hemm differenza bejn il-benefiċċju u l-paga. Madankollu l-Gvern matul l-aħħar 3 snin irnexxielu jrażżan sew dan il-fenomenu sabiex il-flus minn fuqha fuq il-benefiċċji soċjali bda bżonn imorru għal benefiċċji iżjed ta' bżonn bħal pensjonijiet li dejjem qed tikber l-ispiża. Aktar worth it għal persuna illi titlaq id-dinja tal-benefiċċji soċjali, titlaq id-dependenza tagħha fuq il-benefiċċji soċjali u tidħol fid-dinja tax-xogħol u taqla lejxin tagħha mix-xogħol. Għaliex apparti l-paga, tajjeb, hemm benefiċċji oħrajn li tibqa' ikollha dritt għalihom jew issir benefiċjarju tagħhom li allura mbagħad jikkumplementaw id-dħul tagħha mill-impjieg.